irridu nkomplu nsostnu bħala gvern ukoll li nedukaw l-tfal tagħna, nedukaw mhux fuq il-livell akademiku li bħalissa qed nofru li ovvjament qed inkunu dejjem innovattivi fit-taħriġ u t-tagħlim li qed nagħmlu mill-iskejjel tagħna, imma l-innovazzjoni għandha tkun aktar lejn ħiliet ta' tfal u ta' żgħażagħ tagħna fuq teknoloġija emerġenti. Ġifieri inti semmejt il-gaming kemm huwa importanti li hemm nix illi nagħtu kasa. Għal xiex, għax jiena nixtieq nara l-tfal li żgħażagħ Maltin u Għawċin li jirnexxu bħalma qed jirnexxu wkoll pajjiżi oħrajn u barranin li jiġu għaw Malta wkoll biex jaħdmu jieħdu l-opportunitajiet li jeżistu f'pajjiżna. Allora importanti li kemm il-darba qed inkabru din l-ekonomija fuq dawn il-teknoloġiji emerġenti, fuq l-istat digitali, fuq l-opportunitajiet li qed jinħolqu mhux biss fil-gaming imma anke fuq livell ta' blockchain u fuq l-AI ukoll, kemm huwa importanti li ninvestu f'qafas edukattiv iktar b'saħħtu biex iħares lejn dawn it-teknoloġiji emerġenti biex hekk il-poplu, speċjalment iż-żgħażagħ u tfal, inħewwuhom għal-ġejjin, għall-futur tagħhom. U iktar ukoll il-ħaddiema li għandna preżenti, inti semmejt il-ħaddiema fuq fl-industrija tat-turiżmu fl-ospitalità, kemm huwa importanti li investu f'ħinijiet li bħalissa qegħdin naqra kwieti, ninvestu fl-edukazzjoni biex hekk ukoll inrewmu l-idea ta' reskilling fil-impjegati, fil-ħaddiem. Ħalli dejjem aħna ikonna ħaddiema li huma koerenti mal-aħħar teknoloġiji.